Tlet irġiel ġew ikkundannati 22 sena ħabs bejniethom wara l-instabu ħatja li labuha ta' pustiera u daħlu fuq mara f'dara u erbruha qabel ma ħarbu bi flusa u l-ġojjelli tagħha. Patrick Manjon, Ryan Briffa u Mark Anthony Cardona ġew akkużati li serqu mal-5,400 fosthom flus li kienu ġew imwarba għal irħam ta' qabar. Insterqu wkoll ta' ġojjelli fosthom 9 par imsielet, barbazzal, brazzoletta, 5 ġiżirajjen, lira tad-deb, 16 il-ċurkett u 5 liri tad-deb. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qiset kif wara s-serqa li seħħet f'Jannar tas-sena l-oħra, il-mara baqgħet traumatizzata b'diżabilità ta' 10% u ddeskriviet ir-reat bħala wieħed kiefer u bla qalb. Patrick Manjon ġie kundannat 7 snin u nofs ħabs u kien ordnat iħallas 1,688 euro fi spejjeż u 1,800 euro lill-vittma bħala terz tal-flejjes misruqa. F'sentenza separata Ryan Briffa ġie kundannat 7 snin u nofs ħabs oħra, filwaqt li Mark Anthony Cardona ġie kundannat 7 snin ħabs. Dawn it-tnejn ukoll kienu ordnati jħallsu l-ispejjeż u t-terz tagħhom tal-flejjes misruqa.